Il-Gazzetta it-Torċa rrapportat dwar kif il-Qorti Kriminali għamlet osservazzjonijiet b'saħħithom ħafna dwar x'inhu l-irwol ta' inkjesta maġisterjali. Filwaqt li saħqet kif primarjament dan hu proċess ta' ġbir ta' provi, insistiet li inkjesta maġisterjali m'għandha qatt tispiċċa fishing expedition. It-talba għal-inkjesta privata saret mill-familja ta' konsulent mediku li miet is-sajf li għadda u li pretendiet li ssir inkjesta maġisterjali dwar din il-mewt. Il-maġistrat inkwirenti rrifjuta li jibda l-inkjesta u f'appell li sar qudiema il-Qorti Kriminali rrifjutat ukoll din it-talba. Biex waslet tal-konklużjonijiet tagħha tefed dawl dwar l-irwol tal-inkjesta maġisterjali mitluba miċ-ċittadin privat. Fis-sentenza tal-Qorti Kriminali marbuta mat-talba miċħuda, irriżulta li dwar l-irwol ta' inkjesta maġisterjali tkellem fit-tul l-eks Ministru Tonio Borg meta bħala Ministru mbotta din il-bidla li ċittadin seta' jmur għand il-Maġistrat. Fost oħrajn dakinhar, Borg kien insista li ma setax ikun hemm persuna suspettata li ma tingħatax id-dritt li tagħmel risposta. Borg kien iddikjara li il-Maġistrat għandu jordna li r-rapport, id-denunzja jew il-kwerela skont ma jkun il-każ jiġi notifikat lil persuna suspettata u jagħtiha żmien għall-risposta. It-Torċa tirrapporta li din id-dikjarazzjoni li titfa' dubju dwar il-proċess li qed ikun hemm fl-inkjesta tal-Vitals li ntalbet minn Repubblika minkejja li saret anke tfittxija fid-dar tal-eks Prim Ministru minn dak magħruf pubblikament, l-inkjesta qed tieħu stil differenti ħafna minn dak maħsub mill-leġislatur jew saħansitra mill-liġi. Fil-każ Megeli, il-qorti nnotat kif l-eks Ministru Borg kien tkellem dwar kif kellu jkun hemm sistemi li ma jagħtux lok għal abuż. L-imħallef tal-Qorti Kriminali referi tal-sentenzi oħra tal-qrati li jingħataw qabel u li jitfgħu dawl dwar x'għandu jkun l-irwol tal-inkjesta maġisterjali. L-interpretazzjoni tal-qorti, u mhux biss f'din is-sentenza, varja bil-kbir minn dik li qed jippruvaw jagħtu l-impressjoni l-uffiċjali ta' Repubblika. Fil-fatt, f'sentenza oħra tal-qrati, il-Kummissarju tal-Pulizija George Grech kontra d-Direttur Ġenerali ingħat li bażikament l-inkjesta tal-Maġistrati jintiża għal preservazzjoni tal-provi. Iktar minn hekk intqal l-inkjesta maġisterjali b'ebda mod ma tista' tkun konsidrata bħala trial iżda konstatazzjoni ta' fatti. Filwaqt li l-imħallef Cherry Herrera għamlet osservazzjonijiet oħra fosthom kif il-liġi iċara daqs il-kristall li l-persuna li tagħmel ir-rapport tagħha trid fost rekwiżiti oħra tindika min hi l-persuna suspettata u kien hawn li jiddikjarat li m'għandix issir allegazzjoni jew li l-qorti tinbidel f'dik li hi fishing expedition.